Fl-aħħar il-pajjiż għandu gvern bieżel daqs il-poplu għaliex dak li wedna ftit aktar minn sena ilu qiegħed jitwettaq 100%. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat meta indirizza l-folla miġbura f'Marsa Xlokk. Ma naqas li f'din il-lokalità l-Prim Ministru jirreferi għall-akbar problema li jesperjenzaw ir-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta, it-ħaħen tal-Power Station. Problema li taffettwa s-saħħa ta' mijiet ta' residenti xlukkajri. Iżda issa permezz ta' weda oħra mwettqa din is-sistema ta' Power Station li topra b'heavy fuel oil ser tispiċċa mal-qalba għal gass naturali. Il-Prim Ministru fakkar li dan ifisser mal-miljun tunnellata ta' trabijiet inqas u kontijiet orħos ta' dawn l-ilma. Benefiċċji li l-Partit Nazzjonalista għandu jixtieq ċaħħat lil poplu minnhom permezz tal-pożizzjoni tiegħu kontra l-qalba għall-LNG. Joseph Muscat ikkuntrasta l-enerġija tal-Partit Laburista li baqa' għaddej wetta il-wedit elettorali anke waqt kampanja elettorali mal-Partit Nazzjonalista li għandu kap li jiftaħar li għadu ma bedix jaħdem. Irrefera l-inizjattivi tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa fosthom it-tnaqqis tal-listi ta' stennija l-operazzjoni tal-katarretti u t-testijiet tal-MRI. Saħaq li minkejja ftehim mal-isptarijiet privati jeħtieġ li titranġa s-sistema interna tal-Isptar Mater Dei dan għaliex il-Gvern iħares lejn soluzzjonijiet għal-futur. Il-Prim Ministru refera għad dritt li membri tal-korpi disciplinati jissibħu ma' union bħala inizjattiva li ser tibdel il-wix ta' trade unionizmu. Permezz ta' dan id-dritt Malta ser tiġi f'livell ma' pajjiżi Ewropej fil-waqt li se jiġi assigurat li kull ħaddiem f'pajjiżna ikun irrappreżentat. Tkun parti mill-Ewropa ma jfissirx ix-xejjer bandiera. Għaliex għaddew dawn is-snin kollha f'pajjiżna u riforma tant bażika fejn kien hemm eluf ta' persuni ta' ħaddiema bħalna illi ma kellhom lil ħadd jaqbes għad-drittijiet tagħhom. Issa għandha dritt illi jingħaqdu fit-trade union tal-għażla tagħhom. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern qiegħed jaħdem fuq setturi li ilhom abbandonati snin bħas-sajt fejn il-Gvern irnexxielu jevita aktar piżijiet fuq is-sajjieda. Sabiex dawn l-oqsma jibqgħu protetti hemm bżonn ta' nies fil-Parlament Ewropew li jiġbdu ħabel wieħed, kompla il-Prim Ministru Joseph Muscat. Jekk ħadd ieħor ikkuntenta bis-siġġijiet affari tiegħu, aħna rridu il-maġġoranza tal-voti u għalhekk l-appell tiegħi mill-ġdid biex issib 24 ta' Mejju ninaqdu mill-ġdid il-kol flimkien bħala moviment sabiex nagħtu sinjal sħiħ u ċar għal kandidati kollha tal-Partit Laburista u biex nuru illi Malta hija enerġija pożittiva.